lkom fuq l-origano. L-origano waħda mill-ħwawar favoriti tiegħi. Perennali, ġifieri tgħix anke minn sena l-oħra. L-iktar li tista' tugħla massimu ta' 80 cm. Timxi jekk tħalluha fl-art. Waħda mill-favorita tiegħi ħabba r-rieħa li għandha tintuża ħafna fil-pizzets ukoll. Jista' jkun li għalhekk favorita tiegħi. Però fiha ħafna nutrijenti, ġifieri anke omega 3. Di kważi tista' tiġi konsidrata bħala l-antibiotika tal-ħwawar sewwa. Ġifieri tgħin kontra s-sola, kontra ħafna affarijiet oħra. Tista' tintuża friska kif ukoll nixfa. Issa biex tkattar minnha biex tnissel pjanti oħra bħala tista' taqbad bil-cuttings bil-biċċiet iktar ma jkunu tarja aħjar. Taqbad pereżempju bħal din. Ħanġibu għada. Ekk. Tkun aħna mena fit-truf ħatara dawk skuk. Issa deridu nisbruhom. Tagħmel biċċiet bħal dawn, tneħħi l-weraq t'isfel u tgħaddas ġo l-potting mix m'hemmx għalfejn jew ġo l-ilma u tella l-għeruq wara ġimgħa u tnissel minnhom hekk. Issa qegħdin fil-ħarifa taqbdu dawn il-biċċiet skuk u teliminaw. Issa taqbdu truf sewwa, taraw li di tzokk pereżempju kollha, taqbad l-isfel u telimina. Bħalissa dak xogħolna ħarifa. Terġa' tella mbagħad il-ġdid. Naturalment di jekk taqta' xi waħda terġa' tgħaddasha, terġa' taqbad ġifieri. Suppost għandha terġa' taqbad hemmhekk. Użaw dejjem imqass nadif. Naturalment. U m'għandux ikolkom problemi. Bħala post għax issaqsuna ħafna ma għandkomx għalfejn xemx diretta fil-verità, imma anzi pjuttost parzjali, ġifieri mhux xemx diretta u laqqas del imma jissibu in between ġifieri. U tiżbruha waħda tajba. Dak kollox fil-verità tisqija normali, ġifieri anki fis-sajf tibqa' għaddejja kissaqquha, ma tridx ħafna ilma. U importantiment tisqija oħra anzi tħalluha tinxef. Qegħdin taraw naqa' torsin ukoll hawnhekk qed jinbet it-torsin ukoll magħha. Ġifieri tolleranti qiegħda taħt dilja ħalli nkun qed kollox, ġifieri m'għandix dik ix-xemx qawwija fuqha laqqas. Kif qedtilkom fiha ħafna proprjetajiet mediċinali tajbin. U naħseb dak nkunu wedna pjuttost kważi missejna kollox bħala benefiċċji tal-origano. Ir-riegnu naħseb jiġi bil-Malti. Dak kollox. Għal min għandu forsi xi mistoqsijiet jew ideat oħra. Jista' jibgħatilna kumment jew hawnhekk jew fuq il-Facebook page. Għamlu like u share ħalli ovvjament naraw l-interess u iktar tħeġġuna nagħmlu iktar filmati bħal dat tip. Grazzi, ġurnata tajba.